David Agius iddefenda d-deċiżjoni tiegħu li ma jagħmel xejn dwar email mibgħut lilu minn whistleblower fl-iskandlu ta' Għawdex. Dan fejn hemm allegazzjonijiet li sar xogħol fil-privat u ħallas għalih il-Ministeru ta' Għawdex. Fil-programm reporter Agius kompla jżomm mal-pożizzjoni tiegħu meta mistoqsi dwarha mill-preżentatur Xavier Balzan u meta affaċċjat mill-Ministru Owen Bonici. Ippromettej David investiga. Iva mela le. Mhux għamilt investigajt inti? Le, ma ninvestigajx kun għalu li Ma ta' mhux għalfejn ma investigajt? għaxaw l-awditu. Għalfejn ma investigajt? Inti xogħlok tinvestiga. Għax inti l-Ministru. David, Skontu l-aġir tiegħu huwa aktar ġustifikat għax dawn l-emails irċivihom meta l-partit tiegħu kien fl-oppożizzjoni. Iżda meta l-Ministru Bonici saqsih jekk kellimx lil xi ħadd mill-Gvern dwar dan il-każ, David Agius ma kummentax. li kellim nibija? Ma kellix jew nixat misħaq, jew il-Pulizija, l-Awditur Ġenerali għetlu. Ħatmur għand l-Awditur. Agius kien qal li sar jaf bl-iskandlu ta' Għawdex mill-gazzetti fil-waqt li l-Ministru Bonici fakkar ukoll kif lil David Agius batulu r-ritratti tax-xogħol li sar. Minkejja dak li qed jgħid illum kien wieħed li se jinvestiga. Lilu għetlu fl-email, rajta fil-gazzettin, l-essi investiga. Jien ma rajtix, rajta fil-gazzetti. Inti għetlu ħat investiga, x'għamilt investiga? Jiena saqs lek tibta, mela ma